Jiem wara li l-midja tal-Partit Nazzjonalista ħarġet tal-lega li sparixxew 15-il blokka droga mill-Strong Room tal-qorti, sorsi qrib il-qorti konfermaw li droga qatt ma ġiet nieqsa u tinsab fil-pussess tal-awtoritajiet ġudizzjarji. Fil-jiem li għaddew il-Midja Nazzjonalista allegat li ġuri quddiem l-imħallef Antonio Mizzi dwar traffikar ta' droga ma setax jibda wara li jebu 3 kili droga reżina tal-ħaxixa mill-Strong Room tal-qorti fejn jinżammu oġġetti li jiġu konfiskati brabta ma' reati kriminali. Madankollu sorsi qrib il-qorti konfermaw li droga qatt ma ħarġet mill-bini tal-qorti kif ġie allegat mill-Midja Nazzjonalista u ma setgħetx tinstab mill-ewwel għax ġiet immarkata b'mod ħażin meta ddaħlet fl-Strong Room fl-2004. Fil-fatt l-allegazzjoni dwar l-għajbin ta' droga wassal għal ftuħ ta' inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Donatella Frenjo Dimek. Inkjesta li waslet biex ġew identifikati l-15 blokka reżina tal-kannabis li kienu markati b'mod ħażin. Is-sorsi qalu li l-oġġetti fl-Strong Room tal-qorti jiġu identifikati permezz ta' indiċi u ta' tikketta li tkun imwaħla magħhom. Is-sorsi spjegaw li f'dan il-każ l-informazzjoni fuq it-tikketta mwaħla ma' droga kienet żbaljata u kien għalhekk li droga ma nstabitx mill-ewwel. Saħansitra żiedu jinnotaw li dan l-iżball sar lura fl-2004 fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista.